Addilettanti tal-mużika rock f'pajjiżna, Mark Storace huwa ikona u Alex Gur li niżlet iromasen l-aħbar li se jkun f'orkestra ta' din is-sena. Fl-età 20 sena Storace ħalla Malta biex mar jgħix Londra minn fejn beda l-karriera mużikali tiegħu. Pass li meta għamlu kien instigat mill-imħabba lejn il-mużika rock li bija iferraħ tant persuni. Nipprova nġib l-enerġija pozittiva biex jinsow il-burdens tal-ħajja. La darba se jkun f'orkestra ma setax jonqos li f'wieħed mill-ewwel impenji tiegħu f'pajjiżna Storace jiltaqa' mal-President tar-Repubblika. Fil-Palazz ta' San Anton tkellmu dwar kif il-kunċert tas-Sibt se jnissel ukoll sens ta' nostalġija lill-bosta persuni fost oħrajn lill-bib tiegħu. Li inkludu kol il-President innifisa. Mark baqa għal-persuna li nammira li minn kellu li dasnin gbar barra minn Malta, baqa Malti u passjonat għal-pajizu. Il-qofol tal-karriera ta' Mark Storace tlaħaq fl-Svizzera, fejn hemm ingħaqad mal-bands Crocus fl-2007 li ġew onorati bid-Diamond Award wara li bijaw miljun album fl-Svizzera. Band oħra li bija ġi Malta kienet T. U spiċajt hemm u bqajt mat-ti u spiċajna ġejna Malta għamilna 5 konċerti fil-1977 naħseb kien. Għamilna 5 konċerti u kien isu Beatlemania għax ma tantx kienu jiġu bands, hard rock bands speċjalment, u ti konna progressive rock band. Għalkemm f'kunċerti ħasem bosta, il-kunċert rockestra se jkun wieħed sinifikanti, dan għax minnu se tgawdi il-Malta Community Chest Fund. Nagħmel xi ħaġa li t-tieni gost personali u ngħin lil xi ħadd dak bonus mill-ikbar u on top of it huma Maltin bħali. Ġifieri. Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca ringrazzjat il Mark Storace tal-li aċċetta li jieħu sehem f'dan il-kunċert. L-entużjażmu tiegħu juri b'mod ċar kif mhux se jkun qed jiddiżappunta. And I'm looking forward, be there and let's rock.